Xena rari fil-lokalità tar-Rabat it-toroq miksin bis-silġ anka kif tistgħu segwu fl-isfond tiegħi għad kbir ta' tfal li niżlu hawnhekk biex jilagħbu xi ħaġa li f'Malta ma tantx jistgħu jagħmluha din għaliex iridu jgħaddu għaxriet ħafna snin sabiex jerġa' ikollna s-silġ fit-toroq tagħna. Dan kollu seħħ bejn il-lejl tal-ġimgħa u s-Sibt. Waqt li kien fuq il-Post One News tkellem ma' dawk li kienu hemmhekk u staqsihom dwar is-sentiment rari li f'pajjiżna ma jiġrix kull sena. Rari tant li Malta ra ċeni simili fil-25 ta' Jannar tal-1998 u fis-27 ta' Diċembru tal-2008. Xena li ma taraħħix kuljum ġewwa din il-lokalità, kif stembaħtek, x'qed u ħriġtu rajt din ix-xena hawnhekk? Jiena qomt f'nofs għalija x'ħadd qata' għax bdejt nisma' s-silġ ħabat ma' ħġieġ u kont il-qatant in-nanna u spiċċajt bil-barmi biex naqbad is-silġ fit-tieqa. U xi ħaġa li ma narawix kuljum mhux hekk? Iwa. Esperjenza li qatt ma saret Malta. Hija xena li jien għandi 22 sena qatt ma rajt bħala u żgur ma ħsibx li ħanaraw. Ovvjament aħna minn Rabat żgur qatt ma rajna bħala di hija sabiħa u kulħadd ħareġ kif tistgħu taraw. 1 in a million. Għajmetni uħti għad, zila, naw il-silġ. Nħares li t-tieqa, malaj nilbes il-zarbul u noħroġ sprint barra. Jiena meta rajti x-xena bajt bla kliem għax qatt ma sibta jiġri daqshekk silġa u Malta. U s-sedin hawnhekk tilagħbu fis-silġ. Ija, għadna wadbu s-silġ lejn xulxin u qed nieħdu ħafna pjaċir. Di ilha ma tiġri naħseb isu 30 sena. Xena sabi tara n-nies hawnhekk. Issa kien barra fil-verità. U t-neħdu ħafna pjaċir. U x'qed tagħmel fuq is-silġ? Eżin, eżempju, naqbżu, imwadbu s-silġ lejn xulxin u nieħdu ktar pjaċir. Sibt is-snow id-dar tiegħi. U kif qed tħossok issa li hawn is-snow hekk? Di xi ħaġa li narawha fil-kartuns u hekk mhux f'Malta? Happy. U x'se toqgħod tagħmel issa fuq l-snow qed tilgħab? Eħe. Sa dan it-tant ma sbieħ il-jum il-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili u dalku tad-Dipartiment tat-Tindif u l-Manutenzjoni kienu fuq il-post biex inatfu toroq mis-silġ kollu li kien ta' periklu għas-sewwieqa kollha. Dan anki permezz ta' makkinarju avvanzat illi għenhom f'din il-ħidma. Preżenti wkoll kien hemm ħaddiema ta' Transport Malta sabiex jidderiġu it-traffiku waqt li jgħalqu xi toroq għal xi ħin. Intant l-appellu sabiex nhar it-tnejn daw kollha li għandhom xi għelieq li ġew affettwati għandhom jikkuntattjaw lil Agri Connect għal aktar gwida. Min informazzjoni li kiseb One News jirriżulta li fil-qrib niżlet medja ta' 8.8 mm ta' xita.